Merħba ħbieb u nilqakom għal programm ieħor hemm miktub, programm fejn fih qed niddiskutu l-ktieb tar-Rivelazzjoni vers vers u ma qed inħallu l-ebda vers barra. Huwa studju profond għalkemm nistgħu ngħidu li qas ukoll qed ngħidu dak kollu li nistgħu ngħidu fuq dan il-ktieb inkella l-istudju qatt ma jispiċċa. Imma b'dak li qed ngħidu l-inqas qed impoġġu stampa ċara ta' dak li qed jiġri fil-ktieb tar-Rivelazzjoni. U rajna sissa wasalna sa kapitlu 7 rajna Jaxua qed jiftaħ l-ewwel 6 siġilli minn 7 u rajna li kif jinfetħu daw is-siġilli rajna ħerġin 4 iżwiemel li xogħolhom huwa li jagħmlu ħerba permezz tal-gwerer, tal-mart, tal-qtil, tal-ġuħ f'din id-dinja, pandemiji u affarijiet bħal dawn. Rajna wkoll warahom il-ħatfa tal-Knisja rajna l-Knisja tinħataf u titla' quddiem it-tron u rajna l-qaddisin ifaħħlu l-Alla l-Missier. Rajna wkoll li qed jintbagħtu 4 anġli biex iwaffqu l-irjaħat milli jonfħu fuq id-dinja u għedna fl-aħħar programm x'inhuma l-affarijiet li jistgħu jiġru, x'inhu r-riżultat ta' dak li jista' jiġri jekk ir-riħ ma jonfoħx fuq id-dinja u rajna wkoll kif Alla qiegħed jimmarka grupp ta' nies 144,000 minn 12 il-tribù ta' Iżrael, importanti nagħmluha ċara, li huma mit 12 il-tribù ta' Iżrael u mhux mill-Knisja Rumana Kattolika jew inkella xi xhieda ta' Ġeħova jew mill-Knisja Evanġelika Amerikana jew Protestanta Ingliża, imma daw il-144,000 huma immarkati, huma magħżula dawn l-immarkati mit 12 il-tribù ta' Iżrael. Huma immarkati sabiex ma jiġux maqtula. Għaliex dawn għandhom missjoni. U għax għandhom missjoni biex fi żmien ta' tribolazzjoni, fi żmien tal-inkwiet ta' Ġakob, id-dieqa ta' Ġakob, fi żmien meta se jkunu ħafna dwejjaq bil-problemi kbar li ġejjin fuq id-dinja dal-waqt, daw il-144,000 huma mmarkati sabiex ikunu jistgħu iwasslu l-kelma tal-Alla fuq dawk li jridu jisimgħuha, għal dawk li jridu jisimgħuha. U għaldaqstant huma mmarkati biex l-Antikrist ma jkun jista' jagħmilhom xejn, jkun jista' jmisshom u waqqas il-kollha tal-Alla li hija nieżla fuq id-dinja li ħanaraw f'dan il-programm ma tkun tista' teqridhom għax allura bħal wedna x'inhi r-raġuni li Alla jażel 144,000 jisseparhom biex jagħmlu xogħol partikolari u mbagħad jiġu maqtula bl-istess kollha li Alla qed jabad fuq id-dinja. U għalhekk huma immarkati. U sissa rajna li f'daw l-4 siġilli rajna kif Alla qed jipprepara l-bniedem għal dak li ġej fuq id-dinja. Qed jippreparana l-mulej, qed jgħidilna isma' m'intom se ninsew, isma' ħudu ħsieb, irranġaw triqatkom. U qed iwissina permezz tal-gwerer li qed naraw madwarna, permezz tal-mart, permezz tal-ġuħ, permezz tal-pandemiji, permezz tal-imwiet li dawn l-affarijiet kollha flimkien iġibu. Riżultat ta' dan kollu hija il-mowt. U għaliex Alla qed jippreparana, għaliex qed juża dawn l-affarijiet Alla li qed jiġu fuqna biex jippreparana. U qed jippreparana Alla għal dak li ġej. Imma x'inhu ġej? U biex naraw x'inhu ġej, nibdew l-istudju tagħna illum f'kapitlu 8 tal-ktieb tar-Rivelazzjoni fejn se nibdew naraw issa l-kollha tal-Alla nieżla fuq id-dinja, ħanaraw x'ser jiġri issa mhux xogħol ix-xitan. Min issa hemm dak li ħanaqraw is-7 siġill huma dak li Alla issa qiegħed jitfa' fuq id-dinja. Araw li dejjem ikolkom il-Bibja magħkom biex bħalma dejjem ngħid jiena issegwu dak li hemm miktub, dik hija importanti, issegwu dak li hemm miktub. Għalhekk qed nagħmluh vers dal-istudju. Ejja ħanibdew. U ħammorru allura il-kapitlu 8 tal-ktieb tar-Rivelazzjoni vers 1. U meta il-ħaruf fetaħ is-7 siġill fis-sema waqskiet għal madwar nofsija. Għaliex ser jaqa' silenzju fis-sema? Fis-sema fejn hemm it-tifħir kontinwu għaddej Alla ħares ikollu jieqaf it-tifħir lejn Alla fis-sema. Għax jekk ma jsirx it-tifħir lejn Alla fis-sema, fejn jista' jsir aktar allura? U hawnhekk irridu noqogħdu attenti kif ninterpretaw dan il-vers. X'qiegħed verament jgħid Alla f'dan il-vers? Qed jgħidilna
illi fis-sema waqa' s-silenzju, waqa' it-tifħir, u fl-aħħar mill-aħħar għaliex għal nofsija. Nofsija xi tfisser f'dan il-każ? Nofsija bħalma tafu ma ħanejtx xi ħin ġdid huwa ammont ta' ħin, ammont f'dan il-każ ta' żmien. Ftakru li Ġwanni qiegħed jara viżjoni, Alla qed jitieħ viżjoni. U Ġwanni wara daw il-viżjoni ta' daw l-4 żwiemel u wara l-ħatfa tal-Knisja u wara li ġew immarkati il-144,000 ra li kien hemm kwiet. F'din il-viżjoni ma kien qed jiġri xejn għal nofsija u xi jfisser dan? Dan jfisser li wara dak kollu li rajna li ser jiġi meta jinfetħu siġil 1 sa 6 Alla ser jagħti ċans lill-bnedmin se jagħti ċans lill-bniedem Alla biex jirrealizza li dak li qed jiġri dak li ġej biex jirrealizza x'qed jiġri madwaru, x'inhu huma s-sinjali li qed jara u b'daqshekk ikun jista' jindem u jdur lejn Alla. Ma allura qed naraw li se jkun hemm perjodu fejn ma ħajsir xejn aktar apparti dak li semmejna s'issa għaliex ħalli l-bniedem ikollu ċans jirrifletti. Il-bniedem ikollu ċans ifittex wiċċ Alla. M'għandux skużi li inti ma tajtniex ċans tajtilna nifisna kastik wara l-ieħor. Le, Alla se jtina ċans nirriflettu fuq dak li qed jiġri u dan huwa suppost dak li qed nagħmlu anke f'daw iż-żminijiet li qed ngħixu, nirriflettu, nifhmu x'Alla qiegħed jipprova jgħidilna. Fil-fatt aħna nafu li Alla qed jgħidilna li isma' sejrin ħażin hemm bżonn nindmu, bżonn nibdlu il-mod ta' ħajja li qed ngħixu u nerġgħu induru lejh. Imma dak huwa li jfisser li kien nofsija silenzju fis-sema. Tajjeb illi Ġwanni għal nofsija mara xejn, ma rax aktar affarijiet ġodda fil-viżjoni tiegħu, imma sempliċement qed jara li Alla qed jagħti ċans lid-dinja sabiex tindem. Vers 2, Revelazzjoni 8 vers 2. Imbagħad rajt illi l-7 anġli li qegħdin quddiem Alla ingħatalhom 7 trombi. Mela nafu wkoll li quddiem Alla apparti l-4 kreaturi u apparti l-24 xieħ li dejjem tkellimna fuqhom hemm ukoll 7 anġli li se jingħataw tromba. Issa, it-tromba li qed jingħataw mhijiex dik il-famuża xofar illi tintuża fit-tifħir. Dik it-tromba magħmula mill-qran tal-annimali, imma din id-darba qed nisimgħu tromba differenti. Tromba li qed tħabbar xi ħaġa, qed tagħti rivelazzjoni bħal meta kien ikun ġej ir-re għaddej idur mal-ibliet u ta' qudiemu s-soldati idoqqu t-tromba biex in-nies ikunu jafu li ġej ir-re. Ir-revelazzjoni qed jirrevelaw lin-nies li ġej ir-re. F'dan il-każ daw is-7 anġli għandhom it-tromba u li permezz tagħha ser ituna revelazzjoni ta' xi ħaġa li ser tiġri. Nerġgħu naraw n-numru 7 li dejjem nafu li jfisser perfezzjoni u għaldaqstant għaliex 7. Għaliex daw is-7 suppost li għandhom iwasluna biex għalaqas niddeċidu li ngħixu ħajja perfetta. Meta qed ngħid perfetta ġifieri laqas kif irid Alla. Ejja ħanaraw vers 3, Revelazzjoni 8 vers 3. U ġie anġlu ieħor b'ċensir tad-deheb u qagħad ħdejn l-artal. U tawh ħafna inċens biex joffri mat-talb tal-qaddisin kollha fuq l-artal tad-deheb ta' quddiem it-tron. Mela nerġgħu naraw anke quddiem it-tron issa hemm artal tad-deheb. Immaġinaw din il-viżjoni li qed jara Ġwanni għalhekk qed itilna biex nimmaġinawha. Mela hemm it-tron u hemm daw il-kreaturi kollha u hemm ix-xjuħ u hemm l-anġli madwar it-tron u hemm ukoll artal tad-deheb. Dan l-artal mhux l-artal tas-sagrifiċċju. Dan huwa artal li fuqu kien jiġi offrut l-inċens u mhux id-demm. Dan huwa tip ta' artal li wkoll insibu fit-tempju li kien benna Salamon. Skont l-istruzzjonijiet ta' Alla fl-aħħar mill-aħħar. Vers 4, Revelazzjoni 8 vers 4. U d-duħan tal-inċens tela mat-talb tal-qaddisin minit l-anġlu quddiem Alla. U allura qed naraw hawnhekk ir-rabta bejn id-duħan li jitla quddiem it-tron
u t-talb tal-qaddisin. Għaliex meta l-qassis kien jidħol fit-tempju u jqabbad l-inċens u jrawħu fuq dal-artal, mhux l-artal tas-sagrifiċċju, imma l-artal tal-offerta tad-duħan, kien ikun qiegħed jolli l fuq permezz tad-duħan it-talb ta' Iżrael. U għalhekk qed naraw hawnhekk dana it-tron tad-deb illi fuq qed jiġi offrut l-inċens minn dan l-anġlu illi tela mat-talb tal-qaddisin. Tajjeb, qed naraw allura li id-duħħan u it-talb huma xi ħaġa relatati f'dan il-każ. Dawk li jistudjaw it-Tora, dawk li jistudjaw anke fuq kif kien jitmexxa t-tempju, x'kien jiġri fit-tempju, jafu li d-duħħan tal-inċens jitla' quddiem it-tron tal-Alla bħala rieħa pjaċevoli, rieħa li toġob lill-Alla. U dan huwa l-istess għat-talb allura li qed jgħid għal qaddisin. L-importanti hawnhekk nifhmu li jisma' it-talb tagħna irid ikun talb li joġob lill-Alla. Tgħidli Martin mela hemm xi talb li ma jġobx lill-Alla u żgur li hemm talb illi Alla ma jġbux. Nerġgħu nsemmu it-tfal ta' Aron illi daħlu fit-tempju daw iddeċidew li joffri duħħan imma l-Alla kien duħħan stramp, kien duħħan li hu mordnax. Kien mod ta' kif dew jitolbu lill-Alla imma Alla ma ċċettax u nafu li anke kien qatilhom ta' dak li għamlu. U hawnhekk il-punt huwa li isma' ejja noqogħdu attenti. Meta aħna ngħidu ħanidħlu fil-preżenza tal-Alla ma tistax taqbad inti minn awtu bom tħall fil-preżenza tal-Alla biex tidħol fil-preżenza tal-Alla tkun qed tgħix kif tipprepara ruħek, tkun qed tgħix kif suppost. Tipprepara ruħek mentalment, spiritualment u fiżikalment. Waħda mir-raġunijiet għalfejn jgħidilna żommu is-sibt qaddis. Għaliex għax fiżikalment inti tkun preparat biex tidħol fil-preżenza tal-Alla. Ma nix ċans noqogħdu nidħlu nispjegaw x'qed ngħidu huwa sempliċi biex tifhmu. Dak li qed jgħidilna dan il-vers, it-talb tal-Alla, it-talb tal-qaddisin jitlaq quddiem it-tron tal-Alla u Alla jogħġbrak it-talb. Imma nerġa' ngħid mhux kull talb jogħġbu, u hawnhekk fejn noqogħdu attenti. Ejja ħalli nkomplu. Ninnutaw kif ukoll kull ma se naraw jiġri issa f'kapitlu 8 u 9 qed iseħħ quddiem it-tron ta' Alla. Tinsewx illi għax forsi ħafna minnkom issa jibdew jimmaġinaw u jaħsbu fuq dak li ħanejdilkom. Imma tinsewx illi dak kollu li ħansemmu f'daw iż-żewġ kapitli qed iseħħu quddiem it-tron ta' Alla u dan ifisser illi dak kollu li qed isir bl-approvazzjoni ta' Alla l-Missier. Għaliex qed ngħidu dan? Għax hawn min jaħseb illi Alla tal-lum huwa differenti minn l-Alla tat-Testament l-Antik. Hawn min jgħid illi Alla tat-Testament l-Antik kien speċi ta' Alla kattiv għax naraw ħafna nies imutu, ħafna nies jiġġieldu, ħafna nies joqtlu l-xulxin, mentri llum Alla u Alla tal-grazzja, qed ngħixu taħt il-grazzja, ma jfissirx Alla nbidel ħbib tiegħi. L-istess mod kif kien jimxi ma' dawk in-nies Alla qed jimxi magħna. Veru li aħna taħt il-grazzja jfisser li qed jitina ċans nindmu biex ma ngħaddux minn taħt il-kollha tiegħu. Dik hija d-differenza. Imma Alla anke l-kelma tgħidilna li Jaxua il-Messija kien għadu jeqba l-istess għal dejjem. Il-bieraħ, illum u għada dejjem l-istess, ma jinbidilx. Alla li kien fit-Testament l-Antik huwa l-istess Alla illi naraw f'dan il-ktieb tar-Revelazzjoni. U għalhekk qed ngħidu aħna tajjeb, dak kollu li ħanaraw jiġri, ikraħ kemm hu ikraħ qed iseħħ bl-approvazzjoni ta' Alla, anzi huwa Alla li qed jibgħatu. Dak li naraw isir permezz tal-erba' żwiemel li rajna dawk li nsejħulhom ħafna jsejħulhom l-erba' żwiemel tal-Apokalissi, dak huwa xogħol ix-Xitan. Alla permettih taħallih jiġri. Imma issa mhux Alla qed jippermetti, issa li ħanaraw jiġri f'dan iż-żewġ kapitli huwa dak li Alla qiegħed jibgħat. Ejja nkomplu. Vers 8, kapitlu 8 tal-ktieb tar-Rivelazzjoni, vers 5. Vers 5 tal-ktieb tar-Rivelazzjoni kapitlu 8. L-anġlu imbagħad ħadd ċensier imlieħ bin-nar tal-artal u għadbol fuq l-art. U beda jinstemarat b'ħafna tkarwit u beraq u l-art teżżed. X'qed naraw? Hawnhekk qed naraw xi ħaġa li diġà seħħet
fit-Testament l-Antik. Din hija xi ħaġa li naraw isseħħ f'kapitlu 19 u 20 meta Alla kien qiegħed jagħti il-kmandamenti tiegħu. F'kapitlu 19 u 20 naqraw kif Alla niżel fuq il-Muntanja Sinaj u beda jitkellem biex jagħti l-kmandamenti tiegħu u għaliex Alla tkellem biex jagħti l-kmandamenti tiegħu. X'kien l-iskop? U l-iskop kien sabiex il-poplu tiegħu seta' jinbidel. U naraw illi meta Alla tkellem fil-ktieb tal-Esodu biex jagħti l-kmandamenti tiegħu kien hemm dawn il-ħafna sajjetti, rad, bera u anke terremot. U il-punt li nixtieq nagħmel huwa li isma' meta naraw dal-affarijiet jiġu madwarna iktar mehdi żmien, iktar ħajjiżdiedu, dan jfisser li Alla qiegħed iħabbrilna il-kelma tiegħu. Alla qed ifakkarna. Meta naraw dal-affarijiet jiġru madwarna ftakru li dawn l-affarijiet ġraw meta Alla kien qed jagħti l-kmandamenti tiegħu. U għalhekk qed narawhom isaħħu aktar spess Alla qed ifakkarna f'dakinhar dik il-ġurnata meta tagħna l-Kostituzzjoni biex ngħixu biha. U llum id-differenza hija li fil-tib tal-Esodu dana il-bera ratu sajjetti u anke terremot seħħ madwar il-Muntanja Sinaj minn fejn Alla kien qiegħed jitkellem u jagħti l-kmandamenti. Illum dan l-affarijiet qed narawhom isaħħu mad-dinja kollha. Għaliex? Għax illum il-poplu tagħna m'għadux poplu wieħed niġbur taħt muntanja, illum il-poplu tagħna inferrex mad-dinja kollha. Xi ħaġa li nagħmlu ħafna f'Malta Messjanika aħna kif il-poplu tagħna ġie inferrex mill-Asserjani u anke mill-Babilonisti u mill-Rumani u llum il-poplu tagħna mhux qiegħed biss miġbur f'pajjiż wieħed imma qed inferrex mad-dinja kollha. Meta Alla irid ifakkarna permezz tal-natura, issa mhux se jitkellem biss ġo pajjiż wieħed, issa jitkellem mad-dinja kollha biex id-dinja kollha tiġbed l-attenzjoni. Għax fl-aħħar mill-aħħar dak li ħanaraw jiġri issa f'dawn iż-żewġ kapitli huwa Alla jiġbed l-attenzjoni tagħna illi maħniex ngħixu ma' dawk il-kmandamenti li hu stess tal il-poplu tiegħu minn fuq il-Muntanja Sinaj. Ejja ħanaraw, ejja ħankomplu. Vers 6. Rivelazzjoni 8 vers 6. Imbagħad is-seba' siġil, imbagħad is-seba' anġli li kellhom is-seba' trombi tħejjew biex idoqquhom. Mela hawnhekk permezz ta' dak li qed jiġru madwarna anke llum diġà qedtilkom Alla qiegħed jiġbdilna l-attenzjoni. Se jkun hemm żmien fejn Alla ħajstaportina, Alla ħajstennina dik in-nofsija fejn aħna suppost nifqu u nirriflettu ta' x'qed jiġri u għalfejn qed jiġri u allura aħna x'għandna nagħmlu biex nevitaw dak li ġej. U se naraw allura li waqt dan il-perjodu l-anġli, daw is-seba' anġli qed jiġu preparati biex kif jgħaddi dak iż-żmien, dak il-perjodu li kien nofsija, jibdew idoqqu t-trombi tagħhom u permezz ta' trombi li jdoqqu ser nibdu naraw x'ser jiġri. Ejja naraw x'jiġri meta jibdew jindoqqu dawn is-seba' trombi. Kapitlu 8 vers 7, ktib tar-Revelazzjoni 8 vers 7. U daq it-tromba l-ewwel wieħed u fuq l-art beda niżel silġ u nar b'taħlita ta' dmija. U nħarqet waħda minn kull tlieta tal-art. Inħarqet waħda minn kull tlieta tas-siġar u nħarqet il-ħdura kollha tal-ħxejjex. Mela bdejna, daqqet l-ewwel tromba. Issa mhux ħanaraw aktar il-qerda li qed jipprova jġib ix-xitan, issa mal-ewwel daqq ta' tromba ħatibda niżla kollha tal-Alla. U x'qed naraw jiġri hawnhekk, hawn diġà qed naraw jiġri xi ħaġa differenti. Illa li x'qed ngħidu dan. Illa li permezz ta' dak li ħajġibu l-erba' żwiemel tal-Apokalissi, dak li għaddejjin minnu bħalissa ix-xjenzati jistgħu jispjegawh. Jekk issemmi l-ħruq tal-foresti għax hawn ħafna sħana x-xemx taħraq, jekk issemmi is-silġ għax id-dinja qed tiksaħ. U dejjem hemm raġuni għalfejn qed isir terremot għax jiċċaqal u tiċċaqlaq l-art minn taħt
U allura jsir dan it-terremot. U għandna spjegazzjoni. Immissa ta' da li qed naraw, anke di l-ewwel tromba hija xi ħaġa li x-xjentisti mhux ser ikunu kapaċi jispjegaw, ma jistgħux jispjegawha. Fil-fatt hawn min jgħid li isma' dal-affarijiet li semmu li suppost għandhom jiġu mhux minn dejjem kienu, ma narawhomx isiru ma kollimkien fid-dinja kollha. Imma għajdu li intom, għaxi darba rajtu fl-istorja tad-dinja xi ħaġa irrekordjata bħal dal-avveniment li qed insemmu, silġ bin-nar u bid-demm ġo fiha. Kif tidhom jispjegawha din is-xjenzati? Imma araw ukoll x'qed jgħid. U nħarqet waħda minn kull tlieta tal-art, inħarqet waħda minn kull tlieta tas-siġar u nħarqet l-ħdura kollha tal-ħxejjex. Xi darba rajtu xi fenomenu mondjali illi ħalla riżultat bħal dan sissa le. Imma dak li ġej mad-daq tal-ewwel tromba x'ġej minn Alla x'huwa sopra naturali se ikun kapaċi jagħmel da kollu. U dan se jseħħ fl-opinjoni tiegħi naħseb li dalwaqt mhuwiex se jdum ma jibda jseħħ daw l-avvenimenti. Xi ħaġa li rridu noqogħdu attenti għalih huwa r-riżultat ta' dak li qed naraw jiġri, tgħidli x'jiġifieri. Qed naraw li terz minn kull ħaġa, apparti issa l-ħaxix kollu, imma terz minn kull ħaġa ser tinqered. Għalfejn terz biss? Għalfejn mhux kollu? U hawnhekk naraw il-grazzja tal-Alla illi Alla permezz tal-kollha tiegħu li ħtibda nieżla ukoll se jipprova jiġbdilna l-attenzjoni, ejja nieħdu l-messaġġ bil-tiegħi. Ejja ma noqogħdux ngħidu u hija xi global warming, id-dinja qed tisħon u qed jabdu l-foresti. Mhux hekk biss. Ejja narfu għalfejn. Jekk dan huwa xogħol Alla u Alla qed jipprova jiġbdilna l-attenzjoni, huwa importanti li nkunu nafu Alla x'qed jipprova jgħidilna, Alla xi jrid minn għandna biex inkunu nistgħu ninbidlu u nduru lih. Tinsawx bibtiegħi li meta Iżrael kien jaġixxi ħażin, Alla dejjem jiġġudikah sabiex il-poplu seta' jdur lih. Kull meta l-poplu talla mexa ħażin, spiċċaw jofla, żilju, jew ġi xi ħadd talihom u għamel ħerba minnhom, għaliex għax Alla dejjem kien qed jiġġudika lill-poplu tiegħu. U l-istess qed jagħmel bħalissa bin-nazzjonijiet. Alla qed jiġġudika d-dinja. Alla qed jgħidilna isma' qed timxu ħażin, hemm bżonn terġgħu idduru lura minn traqatkom, hemm bżonn tibdew tfittxu wiċċi fit-talb, jekk intom tridu li jiena nisma'kom u nfejqilkom qartkom. Dan huwa t-tieni Kroniki kapitlu 7 vers 14. Jekk maħniex se nduru lejn Alla, qatt ma nistgħu ngħixu l-ħajja normali u nafu li din mhux se ssir, għax ma jridux, id-dinja ma tridx tifhem Alla x'qiegħed jgħid. Meta naraw li Iżrael huwa maqtuħ separat, dan ifisser ukoll li huwa ta' eżempju għan-nazzjonijiet. Għalhekk Iżrael kien maqtuħ, għalhekk Iżrael kien isseparat. Għalhekk Alla tal-kmandamenti lill poplu ta' Iżrael biex il-poplu ta' Iżrael seta' iwassal dan il-messaġġ lid-dinja. Din kienet il-missjoni tal-poplu Iżraelit meta Alla ta' il-kmandamenti. Imma bħala eżempju mhux fit-tajjeb biss. Aħna nafu li Iżrael huwa mbierek u għax huwa mbierek allura Alla jbierku u Iżrael huwa dak li hu. Imma ma ninsawx ukoll li meta Iżrael dar kontra Alla kien jiġi kastigat, jiġi ġudikat. U bħalma aħna nistgħu nirċievu l-barka meta nażlu li nimxu wara Alla, l-istess bħal Iżrael aħna nistgħu niġu ġġudikati meta nkunu qed nimxu ħażin ma dak li Alla iridna nimxu, ma kif Alla iridna nimxu. U għalhekk hawnhekk qed naraw mhux qerda totali, qed naraw terz tas-siġar jinħarqu. Għaliex Alla qed jagħtina ċans, għadu qed jaqpa' jistapportina sal-aħħar Alla, paċenzjuż, ma taqbiżlux malajr. Imma ma jfissirx li mhux se jiġi ġurnata li nkunu ġġudikati.
Il-erda totali dika naslu għalija meta naslu f'kapitlu 16 u 17. Sissa għalkemm niżla l-korna tal-Alla anke mal-ewwel daqqa trumbetta bħal maqrajna, Alla qed itina ċans, Alla qed iġbdilna l-attenzjoni. Revelazzjoni, kapitlu 8 vers 8. It-tieni anġlu daq it-tromba u waqgħet ġol baħar bħal muntanja kbira ta' nar iħeġġeġ u waħda minn kull tlieta tal-baħar saret dem. Il-notabli tiegħi illi f'dak li ħanaraw kollox waħda minn kull tlieta, kollox terz. Mela x'qed naraw hawnhekk? Hawnhekk qed naraw xi ħaġa li għadha ma saħħitx għal dawk li jgħidu forsi isma' dawn l-affarijiet diġà ġraw għaddew, din hija xi ħaġa li għadha ma saħħitx, xi ħaġa li għadna ma rajniex tiġri. Imma ser tiġri. U għandna problema jekk daħ tiġri fil-ġenerazzjoni tagħna, ħajkonna problema jekk aħna għadna ħajjin meta qed jiġru dal-affarijiet għalhekk huwa importanti li nsibu l-Alla issa, li nażlu nimxu wara Alla issa. X'qed naraw? Qed naraw fl-opinjoni tiegħi kif naħsebha jien bħal muntanja kbira ta' nar ħeġġeġ qed jitkellem fuq kometa, meteor, ġebla kbira, enormi, li tersaq fuq id-dinja u allura qed naraw hawnhekk illi taqa' fil-baħar. Impossibbli li ssirli le. Fil-fatt anke aħna tellajna programm fuq dan is-suġġett, in-NASA riċentament qed jagħmlu esperiment u tellaw xi satelliti biex hemm meteorita li jistgħu jiffollowjaw se jippruvaw imarru fuqha u jippruvaw jaraw u mhix kapaċi jkissruha. Sabiex jekk xi darba tkun ġejja xi waħda fid-dinja, nkunu kapaċi nkissruha u mbagħad l-Alla ngħidlu ħa tagħna ma lqatniex. U mhux tab xejn Alla f'Salm 2, is-Salm istedinna Alla jitħaq bina meta jarana nagħmlu dal-affarijiet. Il għaliex dak li Alla jgħid jagħmlu. Il-kelma tal-Alla qatt ma terġa' tmur lura f'ħalqu vojta. Jekk Alla qal ħataqa' meteor fuq din id-dinja, jekk Alla qal ħataqa' ġebla kbira daqs muntanja tħeġġeġ bin-nar fuq din id-dinja, l-ebda NASA, l-ebda satellita, l-ebda United Nations, l-ebda Unjoni Ewropea mhuma kapaċi jwaffqu din il-kometa milli tinżel fuq din l-art. Ejja ħankomplu. Mela sissa qed naraw muntanja kbira, ġebla kbira daqs muntanja tħeġġeġ fin-nar taqa' fil-baħar. Revelazzjoni 8 vers 9. Mietu waħda minn kull tlieta tal-ħlejja ħajjin li hemm fil-baħar u nqered ġifen minn kull tlieta. Mela diġà għandna problema illum illi kulħadd qed jgħid isma' li l-ħut fil-baħar qed jonqos għax tant qed naqbdu illi mhux qed intuh il-ċans jerġa' ikabbar. Tgħidlu hija Marti m'hemmx il-fish farms illum il-ħut jitkabru fil-fish farms. X'qed naraw hawnhekk il-tiegħi? Hawnhekk qed tgħidilna li din il-muntanja, din il-ġebla daqs muntanja kollha nar li ħataqa' fil-baħar ħatoqtol terz ta' dak li għandna llum. Illum diġà qed ngħidu li huwa imnaqqas. Aħseb wara meta terz minnu ħisparixxi. Ma jfissirx li l-ħut tal-fish farm mhux se jiġi affettwat. Jekk qed jitrabba fil-baħar għax il-fish farm ikun fil-baħar u din il-muntanja ħadd tniġġes il-baħar, anki l-fish farms ħejġu affettwati. U allura qed naraw terz tal-ħut jiġi maqtul. Qed naraw ukoll illi terz ta' kull ġifen. Issawwek meta qed ngħidu ġifen ma ninsawx illi ġwanni qed jitkellem bil-lingwaġġ ta' dak li kien jgħixu. Imma qed nitkellmu minn hawn mela għandek baħar diġà qed jitlef il-ħut. Terz ħajnqerdu minn din il-kometa. Se jkun hemm dajes tas-sajt illi jinqerdu għax terz tal-ġifen ma jfissirx li huma vapuri kbar biss, ħajkun hemm dajes tas-sajt, trawlers tas-sajt illi wkoll jiġu meqruda. Ħajinqerdu wkoll terz tal-vapuri tal-merkanzija, merkanzija li tant hija bżonn juża llum biex ngħaddu minn pajjiż għal ieħor. Biex ngħaddu mhux biss ħut imma kull tip ta' ikel, ħwejjeġ, amara, semmi li trid. Il-vapuri tal-merkanzija, immaġinaw ħarsu lejn Freeport u taraw ħafna minnu huwa vojt nieqes għaliex minħabba dak li qed jiġri. U x'qed naraw allura? Qed naraw katastrofu mad-dinja kollha. Anke l-ekonomija tiġi affettwata. U dan se jiġbed ħafna
attenzjoni. Issa, il-problema jedaw, Alla ħjuża dal-affarijiet biex jiġbdilna l-attenzjoni u ħafna ħajrealizzaw x'qed jiġri. Issa, jekk jindmux jew le, dik hija storja oħra. Ma nafu l-ktib jgħidilna illi ħafna diġà rajna li ħafna mhux ser jindmu se jitolbu l-muntanji u l-ġebel biex jaqgħu fuqhom u jordmuhom. Flok jitolbu maħfra u jidru lejn Alla, forsi ma tafx kif jerġa' jbdielu u jwaqqaf da kollu. Imma ma ninsawx li dak li Alla qal, dak li hemm miktub, Alla huwa l-ammen il-verità u dak li qal ser jiġri. Rajna fl-aħħar programm kif il-Ġwanna qallu ikteb da kollu, ħajkunu jafu li da ser jiġri. Revelazzjoni 8, vers 10. U da it-tromba it-tielet anġlu u mis-sema waqgħet kewba kbira tħeġġeġ qisha torċa li xtaħtet fuq waħda minn kull tlieta ta' xmajjar u fuq lejjum tal-ilmijiet. Mela, issa qed naraw xi ħaġa differenti mill-mitjur ta' qabel. Din hija differenti mill-kometa li rajna qabel. Li rajna qabel niżlet fuq il-baħar, fuq l-oċean, fuq l-ilma mielaħ. Din il-kewba ser tinżel fuq ilma ħelu, fuq ilma tajjeb għax-xorb. Qed timmaġinaw x'ġej fuq id-dinja ħbib tiegħi. Issa anke jiena waqt qed qegħdin nisma' kewba ser taqa' fuq id-dinja, xi ħaġa għaliex qed jgħidilna li hija kewba, għaliex mhux muntanja, mhux ġebla daqs muntanja bin-nar bħalma rajna qabel. Għax dik li rajna qabel xjentifikament tista' ssir. Ħafna minn daw it-tip ta' ġebel jgħaddu qrib id-dinja. Xi darba ħatgħaddi waħda u ħataqa' u tagħmel dak li tagħmel. Imma din mhijiex meteor. Din hija kewba. U fix-xjenza din hija impossibbli li sseħħ. Imma għalhekk qed tilfaħmim tiegħi dak li qed naraw jiġri huwa xogħol Alla. U Alla ħajprova juża anke l-impossibbli biex kun jista' jiġbed l-attenzjoni tagħna, biex iqajjimna mir-raqda li qegħdin fiha, biex iqajjimna u jgħidilna nisma' tidu tibdlu ħajjitkom. Daku li qed naraw hawnhekk. U kif se jipprova allura jiġbed l-attenzjoni tagħna Alla? Kif se jipprova iġibna f'pożizzjoni fejn ngħidu isma' dan Alla qed ikellimna. Se jagħmel hekk permezz li jagħmel affarijiet sopra naturali. Bħal medna l-erba' żumel tal-Apokalissi xogħol ix-xitan affarijiet naturali se jużhom biex kun jista' jkisser dak li Alla ħalaq. Imma Alla se juża affarijiet sopra naturali biex jiġbed l-attenzjoni tagħna biex nerġgħu nduru lejh. Kapitlu 8 vers 11. Issa il-kewba kien jisimha absint. U waħda minn kull tlieta tal-ilmijiet saret imrar tal-għaġeb u billi l-ilmijiet imraru mietu bihom ħafna nies. Absint hija kelma li forsi qatt ma smajna waqas nafu xi tfisser. U forsi għalina li tgħid tisma' dil-kewba jisimha absint ma tfisser xejn. Imma fil-lingwa Ebrajka din il-kelma tfisser ħafna. Bil-lingwa Ebrajka din il-kelma tfisser xi ħaġa qarsa. Ir-riżultat tagħha se jkun qares. Se ġib xi ħaġa qarsa magħha. U għaliex qarsa? Il-vers stess jgħidilna għaliex din jisimha hekk. Jisimha hekk għaliex se jġib ħafna imwiet magħha. Araw, erġgħu aqraw xi jgħid il-vers. U waħda minn kull tlieta tal-ilmijiet saret imrar tal-għaġeb. Bħala diġà qed naraw issa mhux oċean, ilmijiet, ilma tajjeb għax-xorb, xmajjar, għadajjar, ejjum. Ser jaqrasu, mhux se jkunu tajbin biex nixorbu minnhom. Ser jonqos l-ammont ta' ilma fid-dinja li l-poplu għandu bżonn biex jgħix. U x'ser jiġri allura billi l-ilmijiet li jimraru qed jgħidilna l-vers qed jgħidu da mhux Martin, billi l-ilmijiet jimraru mietu bihom ħafna nies. Għalhekk hija qarsa. Il-mewt hija xi ħaġa qarsa biex naċċettaw. Il-mewt hija xi ħaġa qarsa biex inniżlu. Tant hija qarsa illi ħadd ma jaħseb fuq il-mewt. Kulħadd jaħseb ser jagħmel għada, kulħadd jippjana fejn ħansifa lis-sena d-dieħla. Ħadd ma jgħid isma' jekk jiena għada ma nkunx hawn għax immut, x'se jiġri minni? Hija xi ħaġa qarsa u dik li ħaġġib din il-kewba magħha meta taqa' u
tmiss mal-ilmijiet. Mela x'qed naraw sissa. Sissa rajna terz mill-ħaxix tal-ikel ser jinqered. Terz mill-annimali li nieklu ser jinqerdu. Terz mill-ħut li nieklu ser jinqered. Terz ta' trasportazzjoni tal-ikel u affarijiet essenzjali ser jieqaf. U x'ser jiġri? Ser ikun hawn ġuħ, ser ikun hawn qaċ kbir. Ser naraw nies imutu riżultat ta' dan. Ser naraw jekk inti ma tmutx bil-ġuħ jew bil-għaġġ, se tmut għax xi ħadd ser joqtlok. Għaliex jew għax irid jieklok, jew għax forsi inti għad għandek xi ħaġa tal-ikel maħżuna u joqtlok biex kun jista' joħodilek. Dawn l-affarijiet tridu timmaġinaw meta naqraw daw il-flus. Din hija d-dinja li ħajkun hawn fil-futur. Mhux ta' bxejja xi għalinna f'Mattew illi fl-aħħar żminijiet se jkun hawn dieqa, ġifra ħajkun hawn dwejjaq illi fid-dinja qatt ma kien hawn bħalu. Ser jkun hawn ħelba ma' kullimkien bibtiegħi. Imma tinsewx, dan għadu mhuwiex it-tmiem ta'. Dan huwa bis-salizza dak li nsejħulu ġudizzju parzjali. Għaliex għax terz minn kull ħaġa ħadd inqered, terz minn kull ħaġa ħadd ispiċċa. Mhux kollox, għalhekk huwa parzjali, imma l-ar tal-kollha talla għadha ġejja. Sissa rajna 3 trombi, ejja ħnaddu għar-raba waħda. Rivelazzjoni 8 vers 12. U r-raba anġlu daq it-tromba. U waqgħet waħda mit-tlieta tax-xemx u waħda mit-tlieta tal-qamar u wkoll kewba minn kull tlieta. Hekk li waħda minn kull tlieta minnhom iddalmet. Id-dawl ma derx aktar f'waħda mit-tlieta tal-ħin ta' binar u hekk ukoll ġralu l-lejl. Kemm qed ngħidu affarijiet f'dan il-vers. Imma nerġa' ngħid, l-affarijiet li qed naraw hawn huma affarijiet sopra naturali. Saffarijiet inspjegabbli. Issa kif ix-xemx tiddallam terz minnha, forsi jista' xjentisti jgħidilna ix-xemx hija magħmula mill-gases u l-gases qed jonqsu. Imma jekk qed jonqsu il-gassijiet jaqbgħu jonqsu. Mhux jifqu ma' terz, x'ġara issa allura ħanibdew fiequ? Le. Għalhekk huma sopranaturali tal-affarijiet. Għalhekk nemmnu li ġejjin minn Alla. Kif tista' tispjega illi l-ġurnata ħataqsar? Kif tista' tispjega illi l-lejl qed jitwal? Għax jekk taqsar il-ġurnata jfisser li twal il-lejl. Mhux ta' bxejn nerġa' ngħid illi jekk intom taqraw pereżempju l-Vanġelu ta' San Luqa, Luqa kapitlu 21, vers 26, x'jgħid? Jgħidilna hekk ara. In-nies ruhom ħierġa bil-biża' billi joqsru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet tas-smawiet jitqalmu. U dak li qed naraw hawn, qed naraw il-qawwiet min huma l-qawwiet tas-smawiet? Ix-xemx, il-qamar u l-kwiekeb. Ix-xemx hija li turina l-ġurnata, l-qamar huwa li jurina l-lejl, il-kwiekeb jitilgħu hemm mal-lejl biex anke nkunu nistgħu ninnavikaw permezz tagħhom. X'qed naraw? Qed naraw il-qawwiet tas-smawiet jitqalbu, ix-xemx. Il-ħin tagħha sara x'ħad iddallam terz minnha, il-lejl ħajtwal. X'ħad iqsar il-ġurnata, qed naraw waħda minn kull kewba taqa' u l-mument li taqa' waħda minn kull kewba issa ma tistax inti taqbad il-vapur tiegħek u fuq skont il-kwiekeb timxi. Tgħidli llum għandna t-teknoloġija, tinsewx x'inhu għaddej ħbib tiegħi. It-teknoloġija ħad tiġi affettwata b'dan affarijiet. Ejja ħankomplu. Araw illa li xalla iwissina ħafna drabi ta' dak li ser jiġri. U dan l-affarijiet mhumiex biss fil-ktib ta' Ġwanni, għal dawk li għadhom ma semgħunix ngħid fil-komunità tagħna Malta Missjanika dan it-tagħlim bdejnieh billi kull vers li qed naqraw bdejna mmorru fih fit-Testament l-Antik biex naraw Ġwanni minn fejn ġabu. U minn fejn ġab da kollu Ġwanni? Ejja ħanaraw xi jgħid Iżajja.
illa li meta rad il-viżjoni Ġwanni seta' jifhimha, illa li Ġwanni kien jaf Iżajja x'qed jgħid. Naraw x'jgħid Iżajja kapitlu 13 versi 10 u 11. Araw jum il-mulejat jasal, kiefer imgħaddab ħuġġieġa nar bil-kolla biex jagħmel mill-art ħerba u jeqret minna il-midinbin. Il-kwiekeb ta' smewwiet u l-ġemat tagħhom ma jarmux aktar id-dija tad-dawl tagħhom. U tiela x-xemx tiddallam u l-qamar ma jrodx dawlu. Jien nitħallas bid-dinja l-ħżunita, mela diġà qed naraw skont Iżajja tal-affarijiet se jiġru għax Alla qed jitħallas tal-ħżunija li hawn fid-dinja. Jien nitħallas bid-dinja l-ħżunita u mill-ħżiena għal ħtijietom. Inġib fix-xejn il-gburija tas-supervi u n-nies vjolenti immit mal-art. Da kollha ħanaqrawhom issa fl-istudju tal-kapitli li ġejjin imma diġà rajna kif dawn in-nies supervi, dawn in-nies gburin, dawn in-nies li meridux jafu balla, Alla jitħallas minnhom u ħajtolbu li jaqgħu il-muntanji u l-ġebel fuqhom biex jordmuhom. Ħankomplu l-aħħar vers. Vers 13, Rivelazzjoni 8 vers 13. Imbagħad ħarist u smajt leħen qawwi ta' għajkla tittajjar fil-għoli tas-sema u tajjat. Ja ħasra u ħasra għalihom dawk li jagħmlu fl-art meta jisimgħu il-qbija ta' trombi li se jdoqqu it-tlet l-anġli l-oħra. Mela x'qed naraw hawnhekk qed naraw li s'issa f'dawn l-erba' trombi li smajna se jiġru affarijiet immens koroħ. Imma l-ħoss ta' Dilajkla, dak li qed tgħid Dilajkla huwa jaħasra għal dawk illi ħajesperjenzaw issa anke l-aħħar tliet trombi li għadhom ħajjin u ħajesperjenzaw x'ġej mad-daqta daw it-tliet trombi, imma mhux biss jaħasra, imma jaħasra u ħasra. Jiġifieri qed iwissuna, qed jgħidulna qed jgħidulna ħadd tkun kera wisq. Isimgħu minn issa, ħbib tiegħi, isimgħu minn issa Alla x'qiegħed jgħid. Sabiex inkunu nistgħu nduru lejh, ejja ħalli verament induru lejn Alla. Ejja ħalli verament nimxu wara dak li Alla qed jgħid. Mhux x'jgħidu n-nies tad-dinja minn fuq il-pulpti. Insew x'jgħidu n-nies tad-dinja minn fuq il-pulpti. U bdew waqraw il-kelma t'Alla bil-mentalità Ebrajka, bil-mentalità li Alla kitibha. Jekk intom verament qed tifhmu l-messaġġ li qed ngħaddu f'dawn l-istudji, suppost qed tifhmu illi dak li qed tisimgħu jiġi spjegat lilkom illum huwa xi ħaġa ġdida, huwa xi ħaġa differenti minn dak li dejjem tallimtu. U nisperaw li dal-programm qed jiftħilkom għajnejkom illa għaliex l-għar tal-kollha tal-laba ġejja ħbib tiegħi. U għalkemm dawk li qed naraw li ser jiġri huwa diġà ħażin. Ħafna. U ħażin ħafna, għal min ikun għadu qiegħed hawn ħbib tiegħi. Imma dak li ser naraw jiġri f'kapitlu 9 huwa ħafna aktar gravi. Ħafna iktar qar minn dak li qed naraw. Ser naraw tliet ġudizzji oħra jaqgħu fuq id-dinja illi Dilajkla, il-ħoss ta' Dilajkla qed nisma' imsiken dawk li ser jgħaddu minnha. U tinsewx. Dawn l-affarijiet mhux se jsiru b'kombinazzjoni. Jekk ħajsir terremot mhux ħajsir terremot għax iċċaqla l-art minn taħt, imma għaliex Alla baż dak it-terremot. Din hija l-kollha t'Alla nieżla li qed naraw f'daw iż-żewġ kapitli. Kapitlu 8 u fil-programm ta' wara dan inkomplu naraw l-aħħar tliet ġudizzji x'inhuma. Imma żommu f'moħħkom illi t-twissija ta' hija ħasra u hija ħasra tfisser li għandna bżonn ninbidlu. Jekk mhux ser ninbidlu, ser ngħaddu minn dak li se naraw ġej li għad fadal irid jiġri u dan se naraw fil-kapitlu li jmiss f'kapitlu 9 li nagħmluh fil-programm li ġej. Allum ser nifqu bħal dejjem fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom ħbib tiegħi u bħalma dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem u qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.